Nilqakom għal programm ieħor politiko. Lejla ġewwa l-istudio miegħi għandi t-teżorier tal-Imperjum Ewropa Charles Samut, nirringrazzjak Charles tal-li lqajt l-istedina tagħna. Mela tgħidilna xi ħaġa fuq hekk qabel nibdew għad-domandi. Kemm għandek ħin? Naf li għamil raffarijiet mhux ħażin. Għamilt minn kollox għajbin. Oriġinament il-pjan kien nistudja l-arkitettura, ma fi żmieni ma tantx kien hemm studenti, allura l-skors kien jiftaħ sena u sena le. Knowing my luck, kien serta s-sena illi ma kienx jiftaħ. Tħalt tal-inġinerija għamilt sentejn u spiċċajna teorija biss, prattika xejn, naqra bniedem prattiku u sfrattajt. Mort l-Ingilterra, konna naħdem f'bank, għamilt xi żmien l-Ingilterra. Ġejt lura kienu f-70s da qed ngħidu. Tħalt naħdem mal-RAF dak iż-żmien fil-Air Traffic Control. Għamilt xi 5 snin hemmhekk. Meta telqu l-RAF mort naħdem bl-istess xogħol l-Airport ta' Abu Dhabi. Għamilt xi 5 snin oħra hemmhekk. Ġejt hawnhekk ftaħt business bil-computers. Niftakar kollox ta' x'għamilt. Kien qatt m'hawnx mobiles dak iż-żmien. Wara iktar wara. U kelli restorant u kelli varjata, sifi varjata. Varjata ħafna insomma. Issa bażikament irtirat jieħdu li il-ħin in-neputijiet. Mela, nibdew id-domandi. F'Ġunju li ġej ovvjament se jkun hemm l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Inti qed tistenna li jkun hemm xi bidliet radikali donnu jisom il-pows anke barra minn Malta qed juru li ħajkun hemm naqra xift mhux ħażin mill-sitwazzjoni attwali li hawn. Naħseb li ħajkun hemm bidla sew għaliex dana ilhom jgħaddu żmien bin-nies u jbijawlhom il-multikulturaliżmu u kemm hu sabiħ u kemm nissaħħu bid-diversità u bil-bord sponsorjati mill-Unjoni Ewropea konna narawhom saħħa fid-diversità u affarijiet hekk. Illum dana inkixef kollu gideb illi il-multikulturaliżmu imkien ma ħadem. Ifimni, ma ta' tort il-ħadd, jiġifieri dan jekk tmur x'imkien, iżżomm il-kulturi tiegħek u t-tradizzjonijiet tiegħek. On the other hand, jekk inti tibda tgħidhom għax dan irridu nintegrawhom, mela inti iżomm titgħażel xi trid. Jekk ħadd integra bniedem u ġibu bħalek, allura mhux ħajfda l-multikulturaliżmu. Mhux hekk. So daw jikkontradixxu lilhom infushom u fl-aħħar tinkixefu. Naħseb illi pereżempju Franza Marine Le Pen għandhom qegħdin l-ewwel b'xi 33%. Issa u mhux hemmhekk biss jiġifieri il-Ġermanja l-Alternative for Germany wkoll qegħdin fuq quddiem qed jippruvaw jgħalquhom. Għax dik id-demokrazija wkoll ma taqbilx mal-Ewropa kif demokrazija ma teżistix. Dana id-demokrazija kif taħdem, għadna kif kellna każ smajt bih illum l-Ingilterra fil-Parlament Ingliż, xi 40 membru tal-Parlament min-naħa tal-Labor, daw tawhom xi miljun lira bejniethom mill-Iżrael biex jibbakjaw l-Iżrael, ħaduhom l-Iżrael u ħallsulhom kollox u x'naf jien. Din id-demokrazija mhix qegħdejt illegali imma ma nqux ngħidu demokrazija taw li ħafifa u hekk mhijiex. Anke donnu ma għax taraħħa bħal li jekk eżempju xi ħadd xi partit fl-Ewropa bħalissa jġib xi sponsor minn xi Russu ta' għad-dinja u kważi jridu jalqulu l-partit. Però mbagħad nafu daw Miss Soros Foundation li sponsorja balla partiti fl-Ewropa. Dawk jistgħu. Mhux il-partiti biss jisponsorjaw dawk barrani jiġi. L-Open Society, Open Borders, dak jisponsorjaw partit NGOs illi qegħdin jittraffikaw letteralment l-immigranti illegali mill-Libja u mit-Tunizija. Da kull darba kif tasal dajsa fis-Search and Rescue Area ta' Malta, jiqfil għal-mutur jibda jħell l-ilma jew whatever. Da jkunu qegħdin jistennew immigrant, tidħol fuq il-Marine Traffic website tarhom da iduru hemmhekk iċemplu bis-satellite phone xi ħadd Franza jidher li Franza qiegħed tal-alarm phone. Iċemplu jgħidulhom isma' aħna hawnhekk qegħdin ikollhom il-coordinates u jmorru jiġbruhom u jidaħluhom anzi Malta mhux qed jidħlu, qed jieħduhom l-Italja.
Din hija fil-wiċċ. Għalajt, issa, ftitejlu wkoll fl-Ewropa u għadha d-dejja anka Volderi bħalissa. Kenna naħseb waħda mill-akbar protesti li donnu fil-pajjiżi kollha naqdu dik tal-bdiewa. Daw il-bdiewa naħseb fil-fema tiegħi għalkemm il-prinċipju li ma nużawx pestiċidi naħseb kulħadd jaqbel miegħu, però l-argument tal-bdiewa u naħseb għandhom raġun, daw iridu inaħħulhom ammont kbir mill-pestiċidi li jużaw fl-Ewropa. Però mbagħad mhuwiex illegali li ddaħħal ix-xogħol bl-użu tal-pestiċidi minn barra fl-Ewropa u daw ovvjament ħajspiċċaw fallu. Volderi taħseb li dan huwa ovvjament kważi l-Ewropa qed taħdem kontra l-interess tal-ħaddiema ħin kollu. Di ma nistax nifhimha, onestament ma nistax nifhimha. Dik kull darba kif jgħidu bl-Ingliż they're shooting themselves in the foot. Da hemm ħafna pestiċidi jiġu mir-Russja. Fertilizers ħafna minnhom jiġu mir-Russja bi prezz tajjeb sewwa, gass u żejt u dak jiġi ħafna mir-Russja. Issa meta qataw kollox, ħantik eżempju tal-pestiċidi x'ġara. Mhux fil-bidja ta' da kien hemm pestiċida illi joqtol il-bedbugs. Franza kellhom pandemija tagħhom. Ma kellhomx biex jitrattawhom. Tferrex għax imbagħad daħlu fis-sits tal-Channel Tunnel aw tal-train li jaqsam u daħlu ġol-Ingilterra. Di bħalma qed jiġri hawn Malta wkoll bl-iskejbis. L-iskejbis wara l-aħħar gwerra ma reġgħetx feġġet hawnhekk. Fil-gwerra kienet tifhimx kien ikunu fix-shelters, kulħadd imgeddes xulxin ġiet li jagħmlu ġranet hemmhekk minħabba l-air raids u kien ikun hemm. Issa daħlet mill-immigrati daħlet din għax kienu jiġu infettati u dat ittieħed. Issa f'tal-linja, fil-karozzi tal-linja qed ikunu ffullati, ippakjati. U laqqas arja, għax li ġibna ovvjament daw mal-kollhom kien. Le mal-arja, le, dan dudur ħafna majt se jgħidulhom. Jidħlu fl-upholstery tas-sit, imma tipoġġi xi ħadd ieħor u jlaqqathom hu. U mill-lider l-isptar anke l-mediċina li jitrattaw biha. Kien hemm professur għalli spiċċat. Tant kemm dak. Issa fuq il-bdiewa qed tikber l-affarijiet li ju biex jidru ħelwin mal-Ukrajna qed iħallu jimpurtaw qamħ mill-Ukrajna għandek video fuq u dan. Birħis daw m'għandhomx problemi bil-pestiċidi u GMO u x'naf jien, u jiġi rħis ħafna. Qed iwaqfuhom fil-frontiera mal-Polonja, jiftħulhom il-biba ta' trakk u jitfgħu il-qamħ mal-art, jitferrex mal-art. Ittihom tort, ma tihomx tort? Ma jistgħux jikkompetu, mhux fil-bdiewa biżdiet. Le, tiġri kollhom kif, fil-verità kważi il-problema ta' cheap labor saret l-Ewropa. Mhux cheap labor biss, cheap goods ukoll. Għax issa fl-Ewropa tant hemm kulħadd għandu drittijiet tiegħu u rridu kondizzjonijiet tajbin u minn 40 hour week iridu jnaqsuha ma nafx 30 hour week u jew kemm dan nispiċċaw ma naħdmu xejn. Ma jistax ikun meta għandek pajjiżi bħaċ-Ċina jaħdmu daqs il-bawla u dan se tikkompeti. Apparti tal-bdiewa. Il-Volkswagen għandhom fabrika ċina tagħmel electric cars. L-ID3 u l-ID7 jidrili. Jamlu l-istess karozzi l-Ġermanja. Mela, ħanikot biex ma nizbaljax. L-ID3 l-Ġermanja tinbiħ 40,000 euro. Iċ-Ċina tinbiħ 16,000 l-istess karozza. Inqas minn nofs. L-ID7 57,000 fil-Ġermanja. 31,000 fiċ-Ċina. Kien hemm dealer tal-Volkswagen il-Ġermanja għal ħan importa miċ-Ċina. U importa 22 karozza. ħatfuhomlu u għafġuhom biex ma jikkompetux. Le, jisoddur fej id-dur, Volderi hekk donnu qed jiġri u fl-Ewropa ma nistgħux inkunu fil-verità naħseb min jifhem ftit żgħira ma tix tkun mort l-università, ma
L-ekonomija jekk taħdem hekk ħadd ikkompeti ma' xi ħadd li da aħna naraw aħna minn imur bħal minn imur jagħmel ix-xirja. Mhux kulħadd li rħas ħajxi. Ħadd jien bil-garanzija jien inni ngħidha u mhux ħoq niddejja ngħidha il-Maltin ħafna jgħidu jgħidulek għax hekk u għax hekk u għax hekk, però għal 10 cents daw jibdlulek fejja qbillhom. Għal 10 cents imorru jitfgħu il-flix kemm fil-magna. Voldri Wieħed u. Ejdlem bad kif tista' kif qed inti, ħin kollu jdaħlu liġijiet li minn għalihom biex joqogħdu daw ħajsalvaw id-dinja. Meta għandek ħadd ieħor u 10 darbit ikbar minnek u iktar b'saħħtu minnek, Voldri ma nafx. Issa punt ieħor li xtajt inqajjem, inti diġà semmejta ftit, hawn il-gwerra bħalissila sentej għaddejja bejn ir-Russja u l-Ukrajna. Issa aħna nafu inna snin twal meta jiġu immigranti mill-Afrika jekk ikunu għedin fi gwerra daw ituhom refugee status. Issa wieħed jista' jaqbel jew ma jaqbilx dak argument ieħor. L-Ukrjeni qegħdin fi gwerra wkoll u ġew miljuni ta' Ukrjeni ġew għaliju. Però kulħadd jaf li hu qiegħda at all costs mal-Ukrajna u daw ovvjament l-Ukrajna mitulhom ħafna soldati u qed jitolbu biex dawk li ġew hawnhekk jittieħdu għal gwerra naħa l-oħra. U donnu mhux ikun hemm oġġezzjoni fuq għadi. Allura wasew li mela persuna ġġiet mill-Afrika dejjem nużaw l-iskuża rridu nżommu hawnhekk bil-forsi x'hekk tmur hemmhekk tinqatel u vera jista' jkun itaqatel, però Alla jbierek hekk huma Ukrjeni ma jsibu l-ebda problema daw li jibgħatuhom u jinqatlu. Hekk hemm daw għall-gwerra sejrin daw mhux jieħdu kafja. Fuq taħseb ħin kollu double standards l-Ewropa fejn taqbilha. Double standards mhux hekk biss, dik hemm il-Geneva Convention tan-1951 fuq ir-refuġjati illi qegħdin jonoraw parti li jaqblilhom u parti le. Mela parti minnhom tgħidlek illi bniedem ġej minn post fejn hemm gwerra jew għandu persekuzzjoni fuq whatever għandu dritt għal refugee status. Però hemm il-parti l-oħra li tgħid illi dan ir-refuġjat għandu jfittex l-ażil fl-ewwel pajjiż sikur illi jidħol. Mhux joqgħod idur minn pajjiż għal ieħor window shopping, asylum shopping, sawa, mela dik hija waħda. Fuq din li qed tgħid inti dana waslu fi stat issa fejn Zelensky talab biex flok il-flus li jagħtu lir-refuġjati Ukreni ituhom lilhom lil Zelensky, il-gvern tal-Ukrajna biex iqassamhom hu. Għax m'hemmx korruzzjoni hemmhekk ta' le. Biex ikun jista' jisforza dawk l-irġiel anke n-nisa qed iduru issa, jiġifieri qed jibgħatuhom fuq il-front lines, illi huma tajbin biex imorru jiġġieldu minn kollox qed jiġibru ta' rajt anke jiġifieri videos b'soldati b'Down syndrome fuq kollox, le, jsibu jibgħatu kollox, batu għal wieħed batulu l-eċċitazzjoni biex imur jirreġistra m'għandux idejn, affarijiet tal-ġen qed jiġru ma insomma. Di meta xħat jipprova jagħmel repatriazzjoni, jaqbżu daw l-NGOs kollha, le, rafulman. Għax qed tibgħathom lura fejn hemm il-periklu. Sa daw kif jibgħatuhom fejn hemm il-front lines fl-Ukrajna. Mhux żgur idumu ġranet qabel imutu. Din hija gwerra sal-aħħar qatra dem tal-Ukreni, hekk ġejja. Issa hemm ovvjament kif qedna diġà dil-gwerri la sentej. L-Ewropa li hu insomma mainly qalet li ħad tagħmel is-sanzjonijiet biex tfalli l-Russja. U daw bdew pakkett wieħed wara l-ieħor insomma u wasanna naħseb għal-pakkett number ma nafxiex inkollu iżidu. Għaddew sentej, il-verità hija li l-Ewropa ħafna mill-pajjiżi daħlu ġo recession, illum anke minn għalija il-Ġermanja da f'recession u għandek ukoll issa l-Ingilterra wkoll minn għalija. Apparti kien hemm l-Olanda fuq da ħafna pajjiżi ħadna daqqa enormi. Ir-Russja mhux talli ma ħaditx id-daqqa talli daw għandhom economic growth, unemployment baxx u għamlu
għalkemm kienu diġà jaħdmu ekonomikament maċ-Ċina u l-Indja, però saru iktar close daw u li beda jiġri bdew ibijaw il-riżorsi naturali lill-Indja mbagħad l-Indja u ċ-Ċina jbijawhom lilna, Volderi ovvjament daw jieħdu il-parti tagħhom. Inti taqbel kif miexja tmexxija tal-EU preżenti, għadaw meta taqraħħom daw l-affarijiet tgħidaw jew imġienen jew ma nafx jagħmlu Volderi. L-opinjoni tiegħi I could be mistaken jiġifieri. Da l-ikbar biża' tal-Amerika hija illi l-Ewropa u r-Russja jibdew jaħdmu flimkien jikkooperaw u jiġu forza mhux ikbar mill-Amerika għax Jiġu self-sufficient mhux self-sufficient biss, l-Ewropa għandha t-teknoloġija. Ir-Russja għandhom teknoloġija u għandhom ir-risorsi enormi, pajjiż enormi, m'hemmx dubju. U dik dejjem kienet il-biża'. Meta kien ħajsir il-pipeline tal-gas tan-Nord Stream mir-Russja għall-Ġermanja, l-Amerikani tgħix kemm qomsu. Hemm jiġifieri Biden kien qal da meta rridu waqfuhulhom. U meta saqsuh kif qallhom take my word waqfuhulhom. U veru. Waqfuhulhom. Issa, mela dak kien jieħdu il-gas dirett mir-Russja bi prezz vera tajjeb. Issa qed iġibuh bil-vapur kif inġibu l-gass aħna għall-power station b'dawk il-bombli kbara u x'inhuma. Mhux hekk. 4-5 darbit iktar il-prezz. Għalla kif tista' l-industrija Ġermaniża tikkompeti maċ-Ċina li qed tieħu l-gass dirett mir-Russja bi prezz tajjeb ħafna. Tajjeb u l-Indja. U kif qed inti l-Indja, mela l-Indja timporta żejt. Tirraffina għal diesel u petrol, ġo tankers. U jbieħ. U nadif issa, inħasel. U jbieħ li bi prezz iktar. Ma jistax ikunu. Imma speċjenti tal-aħħa bħala inkompetenza di jew. U għara, da. Ir-rublu Russu. Fil-bidu tal-gwerra vera kien niżel baxxa ħafna, però issa illum qiegħed 91 jidher li għal kull dollar. Volderi reġa' kollox. Reġa' tiela, għax għamel ħabta kien 100, issa qed 91. Ġifieri il-valur tiegħu qed jiżdied. Ma fallitx l-ekonomija Russa qed dejjem growth qed tikber. Ma nafx jien. Volderi kollox kważi bil-kontra qed isir. Issa ħaġa oħra wkoll li ġrat f'dawn l-aħħar ġimgħat kellna l-ixju ġewwa Gaza. Naħseb tista' tgħid li daqgħet isir fil-verità ġenoċidju fuq it-tfal u n-nisa Palestinjani u ovvjament anke l-Palestinjani li m'għandhomx jaqsmu xejn ma' ċertu affarijiet. Pronti marru Mezzola u von der Leyen biex juru s-simpatija ma' Izrael u wara laqgħu ċamata daw mid-dinja kollha u kulħadd insomma jgħajjarhom minn kollox qisu staħbew naqra lura qalu li aħna speċi mhux qed nieħdu dik però l-ħsara li qed saret. Inti hawnhekk ukoll tara li speċi daw qisu donnu fuq kontra l-Iżrael mu jitkellmu xejn. U mbagħad fuq ir-Russja li dik kienet gwerra li ilha ġejja mid-2014 mhux inqalat issa ħafna ġeb u ħafna dik. Vodri nerġgħu again, two ways, two measures. L-ewwel net tiftakar waħda. L-Ewropa qed tiġi kontrollata mill-Amerika. Qed ibażżaw hemm mhux issa ħadd invadikom ir-Russja, ħadd invadi l-Finlandja, daħluha fin-NATO, ħadd invadi l-Polonja. Ma nafx minn fejn qed iġibuhom da fearmongering. Biex ibijawlhom l-armamenti. Mhux hekk. Sawa il-multinationals u l-military industrial complex esplodew. Issa, l-Amerika min jikkontrolla il-biċċa kbira lut. Sawa? Dak u l-business. Kif jaqblilhom il-Federal Reserve u il-media, Hollywood u x'naf jien. Jagħmlu kif jaqblilhom. Ma ta' tidorr il-ħadd. Però fuq x'qed jiġi f'Gaza min għandu l-istonku għax jekk inti naqra m'għandek l-istonku hemm channels tat-Telegram fuq it-Telegram hemm wieħed partikolari The Children of Gaza. Jien ma niflaħx nara ngħidlek id-dritt għax nara n-deputit tiegħi żarek u meta tara dak id-biċċir u li qed isir tal-biża'.
U daw jirraġunaw meta isaqsuhom. M'hemmx nisa u tfal għax daw la jikbru, ħajġu għar minn missirietom, hekk jirraġunaw għax għandu jkun f'xi toraħ jew xi ktib tagħhom. Hekk kienu jirraġunaw 5,000 sena ilu. Allura bqajna nirraġunaw hekk allura. Però donnu meta tkun fuq il-Musulmani nistgħu ngħidu imma daw hekk qed jagħmlu ħażin daw. Anzi issa kien hemm qorti l-Olanda l-spare parts tal-ajruplani l-F-35 Amerikani qegħdin ġew warehouse hemmhekk. U ingħata sentenza ma nafx eżatt x'inhi biex ma jistgħux jibgħatu iktar spare parts. Ifimni, jibgħatuhom l-Ingilterra u l-Ingilterra jibgħatuhom dak firri ma żomma. Jagħmlu biż-żejt. Ma insomma. Imma almenu tgħid xi ħadd qisu tkellem. Issa wkoll dis-sena għandna l-elezzjoni wkoll ġewwa l-Amerika u jidher li ovvjament hemm ċans li jinbidel il-gvern għax ifhimni daffeċ fuq li jaffeċ. Però kellna pront li speċi malli dak iftilu wkoll tkellem Donald Trump għalien għalhekk minnu fin-NATO mhux ħajħallas. Għalija jistgħu jattakkaw ir-Russi u jimmu ħanidħol imkien għalihom. Qabżet Roberta Mezzola qalet mela rridu nżidu l-armamenti tal-EU speċi di jisa ħadet għajisa wkoll kontra l-Amerika, mela daw wara li ġelduna mar-Russja. Jekk ħajtla Trump ħajġelduna mal-Amerika wkoll. U daw qegħdin jirnexxielhom fil-verità jiżolaw l-Ewropa mill-bqija tad-dinja, mhix bil-kontra. Ejja, Apparti issa aħna m'għandniex ir-riżorsi naturali kollha li l-Ewropa jisa t-teknoloġija li tgħinha u l-Ewropa, ħanik waħda, tittara l-istorja tal-Unjoni Ewropea kif bdiet. Di bdiet fil-52 kien ifforma il-Coal and Steel kienet, Coal and Steel Community, European Coal and Steel Community kienet fil-52. Wara ftit fil-55 wara fil-57 inħoloq bejn dawk is-sitt pajjiżi Customs Union. Fil-73 daħlu l-Ingilterra, l-Irlanda u Denmark, u mbagħad fil-93 fil-famuża Maastricht Treaty imbidlet u bdew jgħidula l-ewwel bdew jgħidula European Economic Community. Imbagħad European Community, u mbagħad fl-aħħar ġiet European Union għal kull darba dejjem tersaq pass bil-kwiet il-kwiet ħadd ma jinduna lejn federalizmu basikament. Sewa biex issa qegħdin fl-istat fej il-gvernijiet nazzjonali ġabuhom qishom il-local councils, il-liġijiet illi huma that matter speċi jisiru minn Brussell u jerġa' minn Brussell mill-Kommissjoni għax il-Parlament Ewropej m'għandux dritt jgħaddi liġijiet. Taj dawk għalmenu tallawhom il-istat jew ħażin. Ma dawk ħafna minnhom qegħdin hemmhekk ipappuha. Rajna videos il-ġimgħa filgħodu jmorru jippanċjaw u jmorru lejn pajjiżhom. Imbagħad it-tnejn jerġgħu jippanċjaw biex jitħallsu. Sewwa. Allura ma jridux idardru lajn li jxorbu minnha u dejjem jittimbraw rubber stamp. Kull ma tgħid il-Kummissjoni. Issa, taħseb li hawn nuqqas kbir ta' leaders ta' ċertu stoffa fl-Ewropa, u ħanejlek għalax li għadak kif semmejt inti ma jfissirx li għax tajba l-Ġermanja, eżempju tajba l-Malta, però kulħadd donnu u qed jgħidu iwa dawk mela niffermaw u nazzu rasna ġol ramel. Da, ftit ilu wkoll kellna l-problema bix-shipping. Li ola sploda da. Għaw Malta kulħadd tigerger li mhix tajba lejna u l-gvern la għamel derogi, ma għamel xejn, u mbagħad wara beda jgerger għal tort tal-Ewropa da. Imma mhux huma jivvotaw għalihom. Tipo, imma hemm dik il-biża mbagħad li jiġri kif qed jagħmlu eżempju l-Orban ġewwa l-Ungerija x'dan meta ma jaqbilx ma xi ħaġa. Jibdew jadduh bis-sanzjonijiet u dal-affarijiet. Voldri again għad-demokrazija, x'demokrazija. Le, anka dan tal-vito, din tal-vito, ma kif meta Orban għallhom nuża l-vito fuq il-finanzjament tal-gwerra biex ikomplu joqtlu iktar nies ġol Ukrajina, għatawlu il-fondi għall-Ukrajina,
Ridu jinaħħulu dritt, għall-Ungerija, sorry, ridu jinaħħulu dritt tal-vot. Mux Veri, il-vito ma jintużax. Mux bħal ma jintuża per eżempju fis Security Council tal-United Nations, emmek iwa. Emmek kull vot li jkun hemm illi ħajimponi xi ħaġa fuq l-Izrael, jaqbżu Amerikani, vito. Nkollu dik. Emmek taħdemu. Mux hekk. Issa, ukoll għax daw l-imbirkien dejjem jitkellmu li aħna speċi l-pompaluni tad-demokrazija fid-dinja, malli bdiet il-gwerra tal-Ukrajna daw ibbenjaw iċ-channels Russi kollha minn ġol Ewropa, ħalli n-nies jisimgħu ħafna minnhom għalmenu ovvjament ampjena waħda. U biex ġintervistat Putin wara sentej, għax dira sentej il-gwerra għaddejja, kellu jmur ġurnalista Amerikan ġewwa l-Kremlin jintervistah. U insomma, mill-ewwel daw qabżu l-politiċi jisma' minna ħażin u hekk. Fil-verità hekk qed jibżgħu daw anke jiddiskutu. Mhux għax taħseb li għax hemm affarijiet jaħbu. U di tajjeb ngħidu din l-intervista Voldieri rawa fuq 200 miljun ruħ. Iktar biljun. Fuq il-website tiegħu biss Voldieri għax din mbagħad tinferex ma' kullhom kien. Voldieri n-nies hemm interess li jisimgħu l-qampjena l-oħra għax ma tara xi mexxejja tal-iju li minn għalihom li di għas jaqbżu mit-telf, il-views tagħhom Volderi, ma tara xi jankwetanti wkoll li biex xi ħadd qed nintervista ma da qegħdin ġo gwerra miegħu. U ma trejx laqqas turi nix x'għaddej fil-veda, għax aħna ma kenniex choice ħadd ma vvota biex nidħlu fi gwerra bħal Ewropa. Jgħidu li l-ewwel casualty ta' gwerra hija l-verità. Issa l-verità tista' jew tikdeb jew ma tgħidix. Xorta. Hija kitba. Sawa, ħafna nies veru jaraw il-medja tal-gazzetti ta' Malta, jisimgħu il-BBC, jaraw is-CNN u daw kollha medja kontrollata. U pereżempju Russia Today u Sputnik News u daw ibbanjati. Min irid jara kemm jagħmel VPN u jista' jara. L-aħħar li ċċekkjajt minn hawn Malta ma tarajix, però postijiet oħrajn tal-Ewropa il-Russia Today dak għax jekk taqbad VPN tagħmlu fuq il-Ġermanja jew fuq l-Ungerija. Taraħ. Anke ġol Ukrajna, jekk il-VPN tissetjaħ fuq l-Ukrajna, taraħ ir-Russia Today. Ġifieri aħna rridu nkunu kattoliċi iktar mill-Papa. Min irid il-verità jsib hemm channels fuq it-Telegram s'issa għadu mhux ċensurat it-Telegram, hemm channels kemm trid u tara l-ġiex naħat għax ma tara naħa waħda, importanti li nifsek, tara l-ġiex naħatu. Issa hemm kif tsaqqetlek ukoll l-ewwel ovvjament il-Ġermanja daħlet fir-reċessjoni, tajjeb li ngħidu li l-Ġermanja kienet sa ftit ilu wieħed mill-pajjiżi fid-dinja li speċi jmexxi l-ekonomija. U l-Ewropa prattikament imxi mal-Ġermanja, voldi li kollha daqsxejn tieħu breaks jew il-Ġermanja jibda jbagħti kulħadd wara ftit ġimgħat u xhur. Inti kif qed tara l-affarijiet llum il-ġurnata ġewwa l-Ewropa? Għandek xi tama li b'xi mod jew ieħor il-Ġermanja u anke l-Ewropa speċi terġa' tieħu r-ruħ u tipprospera kif kienet fil-verità għal numru ta' snin. Nixtieq kieku ta' nixtieq. Imma issa naħseb illi wasalna fi stat, ara, ħantik eżempju, l-Unjoni Sovjetika kienet b'saħħitha, blokk enormi, wara 70 sena sfaxxa. L-Unjoni Ewropea tal 70 sena. Jiġifieri naħseb illi waslet għal pensjoni. Apparti minn hekk jekk tara l-istorja ta' imperi oħrajn u ċiviltajiet kbar, kollha jkollhom pik mbagħad jaqbdu n-niżla. Dana l-ewwel net il-popolazzjoni tan-nies Ewropej qed tonqos bil-kbir. Bil-miljuni, kollu. Għax issa hawn Malta għandna l-iktar fertility rate baxx fl-Ewropa. Allura qegħdin namlu population replacement
flok il-Maltin nġibu l-Indjani, nġibu l-Nepaliżi, Filippini biex jagħmlu xogħol qabel kienu jagħmluh il-Maltin. Ħafna Maltin illi huma kapaċi u ta' ċertu skills ma jistgħux jikkompetu qed jitilqu l-barra. Inna f'nies telqu l-Irlanda, telqu l-Iżvezja, imorru jaħdmu hemmhekk għax pagi aħjar, kondizzjoni aħjar. Għadana meta taħsibha naqra ta' raġel tal-familja Malti għandu mara u ġiex titfal, pereżempju, normali. Kif jista' da bil-paga tiegħu jikkompeti ma' xi ħadd li ġie mill-Indja, mill-Pakistan, wherever, illi jaqla fejna fin 900 euro fix-xahar, flat ikunu qegħdin sitta fih, sitta skont il-liġi ta' jiġifieri. Le, mhux jekk ma jgħidu joħorġu 200 euro biex jgħixu. L-hawn ta' Malti għandu 800,000 illum. Jew ikun fil-kera, L-istess. għandu kera fuq 1000 żgur. Kif inhi? Allura x'sa jiġri? X'sa jiġri? Jekk mhux sa jsir xi ħaġa u hemm pajjiżi li qed jindrizzaw il problema, l-Ungerija waħda minnhom. Ma jridux illi pajjiżhom jispiċċa barrani. Dawk hekk mhux se jeżball għamlu xi liġi kienu li jekk familja jkollhom 3 titfal jew iktar il-mara tax free għalhom wara. Ejja. Mhux bħal dik 200 euro jew 300 euro biex ħriqa ma tixtrihom illum. Żgur, it-tfal. U kollox it-tfal da żmien kollox iridu tad-ditta u jridu l-mobile u jridu t-tablet u jridu hekk. Diffiċli. Għalajt, issa, inti foldiri, eżempju, kellna tista' tgħid sena u nofs, propji jenna minn żmien il-Covid, donnu jisu kollox pjanat kien, biċċa, wara xulxin. Il-ħajja, anka letteralment biex tieħol, maħna ngħidu xejn ta' barra minn hawn, irdupjat f'4 snin. Irdupjat? Għad nkun konservattiv, ngħidu irdupjat, il-pagi ma rdupjawx. Il-bini irdupja fil-prezz. Hemm xi ħaġa li bil-Malti tista' ssir biex l-nies daw jibdew bħal mettinti l-Malti ma jitilqux minn hawnhekk u law anke Ewropej ma jitilqux mill-Ewropa x'in n-nies tajbin qed jaħsbu llhom ukoll biex jitilqu barra mill-Ewropa. U hemm pajjiżi jekk tkun tajjeb jeħduk. Għax dik li ngħidu. Ara. Nies ta' ċertu skills għoljin qed abrosom lejn l-Amerika. X'l-Amerika il-pagi huma għoljin ħafna, jaffordjaw jħallsu tajjeb u tat-tajjeb tieħu tajjeb. U għandek l-istati ju fejn tagħżel. Sewwa. Issa fuq l-ħoli tal-ħajja. Tiftakarhom daw? Xi ħaġa. Daw fit-2008 warrabni u daħħalna l-euro. Illum hekk mhux xi ħaġa 2 euros. Hija 2 euros kull mi. Dik kienet il-lira Maltija. 2 euros 33. 2 euros 33. Tmur tixtri ħobża llum. Titħallas dik. Titħallas b'din. Ġifieri, mhux il-ħajjolit biss, il-valur, il-purchasing power. Spiċċa. L-euro jisom play money tal-Monopoly. Ġab ġie. I mean, daw kombinazzjoni sibtom min jaf kemm kien ilhom hemmhekk kont ħallejthom f'kaxxun id-dar. Għadhom ġodda. Joqogħdu souvenir. Fodri jisu l-problemi bdew mill-euro, ovvjament imbagħad dejjem fil-dik għax l-euro n-nies jaraw fiha vantaġġ għax ma toqgħodx issara fil-flus biex issiefer. Din vera. Ma naħsibx Meta kont issiefer kont nieħu bottijiet hekk xi 3 jew 4 waħed bit-Taljani u wieħed bil-Franċiżi u bil-Ġermaniżi u x'nafin. Vera kienet skompla, ma ifhimni. Però il-pajjiż bl-euro telef il-monetary policy tiegħu. Ma tista' tirranġa xejn. U għandek oħra. Met inti għandek munita palmi l-euro u palmi il-dollar illi triljuni fil-ċirkolazzjoni xie għamlu? U ma jgħidula quantitative easing. Biex ħafna nies quantitative easing xi ħaġa tajba din naħseb. Le, din tfisser tipprintja il-flus. Sawa, issa jekk inti għandek
ammont kbir ħafna ta' flus fiċ-ċirkolazzjoni u tipprinti biljun, mhux se jinħassu. Mhux hekk. Imma hija taxxa indiretta. Hija taxxa indiretta din, għax il-valur ta' flusek qed jonqos baxx. Flok inti tħallasom fl-income tax, qed jgħodulek minn kemm tista' tixtri. Mhux hekk. Isma' jarawx din, ta' in-nies jaħasra iballawlhom, ħantik eżempju kif lin-nies jgħadduhom biżmien u jgħidulhom grazzi. Tiftakar Super 5? Mela din at one stage qabel kienet għandi kun tittażel numru bejn il-1 u l-45 jew ma niftakarx kemm insomma. U mbagħad qalulhom ara ħanżidulkom in-numri ħalli jkollkom iktar minn fejn tażlu. Meta ovvjament ċans li terbaħ huwa ħafna inqas. Eżatt. Issa hemm tista' tgħid li wara t-tieni gwerra dinjija l-Ewropa kellha rol fid-dinja. Jidher però li ovvjament daw l-aħħar snin, u speċjalment issa ukoll bil-gwerra li nqalet ġewwa l-Ukrajna, naħseb ħarex xahar jiena li ċertu pajjiżi kbar bħal Russja mal-għandha riżorsi naturali, ċ-Ċina li kbar tista' tgħid esportatur tad-dinja daw jagħmlu kollox. U l-Indja hija developing country u ovvjament daw għandhom is-saħħa tagħhom li anke nixtrilhom jitraw fuq il-qamar daw għax tajjeb li n-nies ma jibqgħux daqshekk ukoll fil-fema tiegħi imbeċil li jaħsbu li kull Indjan fid-dinja tajjeb biex isuq il-motur u jġiblek id-delivery d-dar. Dak x'nattiraw aħna ġol pajjiż, dik storja oħra. U jidher li daw il-pajjiżi fil-verità laqqas fil-fatt fl-aħħar intervista li jagħmel Putin għalhekk ma ġara xejn b'dil-gwerra. Indunajna aħna u pajjiżi oħra li minn l-Ewropa ngħaddu. Da, però mbagħad ma jinkwetakx bħal Ewropew l-ispeċi taċ-ċivilizzazzjoni tagħna u s-sej tagħna qed jiġu relevanti fil-verità fid-dinja. Ekku, kif edna dan l-imperji jitilgħu jilħu l-quċċata u jibdew niżlin. Issa sfortunatament jidher li qegħdin għan-niżla. U ma nafx jista' jsir bil-politikanti u li hemm fi Brussell bħalissa kif tista' tirriversi għadi. Ir-Russja għall-ewwel vera ħadu skos bis-sanzjonijiet, imma x'ġara, issa ajruplani qabel kienu jixtru il-Boeings u l-Airbus, issa qed jibnu l-ajruplani tagħhom, dan għandhom it-teknoloġija. Daw ġifieri għandhom militar, l-avjazzjoni tal-militar tagħhom hija eċċellenti. Ma noqdux induru mal-lewża. U kif kapaċi jibnu dak, kapaċi jibnu ajruplan għal passiġġieri. U dak li qed jagħmlu anke ċ-Ċiniżi. Mhux dak biss, issa meta tisforza mbagħad anke equipment għall-isptar jimmanufatturaw huma għandhom it-teknoloġija, qabel kien jisibuhom komdi, għandhom il-flus li jġibu mill-gas u mill-żejt, u kienu jixtruh, issa qed jagħmlu huma ma tihomx tort. Issa ħanaqbeżlek daqsxejn fuq ix-xena lokali. Ftit ilu kellna il-każ fej l-RTK, insomma waqt programm tal-professur Azzoppardi, da tkellem fuq Norman Lowell, intom rittu right of reply li ovvjament tgħidu intom xidi, u donnu da ma rridux jagħmluha. L-istess ukoll ġara donnu fit-Times, wara li semmew fuq it-Times, l-istess ma ħallewkomx titkellmu lura. Da taħseb Volderi issa wasalna fi stat ta' ċensura rampanti fil-verità li dawk ma taqbilx mal-aġendi tagħhom. L-ekkim sejħa media, suppost li għandha tkun independent il-media, suppost l-ewwel ħaġa l għandha tkun. Jien nasal nifhem li s-Super One nonnet ma dat jgħidlek jien tal-partit. Forsi hemmhekk nalaqgħin jiena, imma li suppost dawet anke jieħdu fans daw mill-li jum għand il-gvern biex suppost imexxu il-verità b'mod li huwa fer għal kulħadd. Jinkwetak dal-fatt dejla ġejja ma ġiex issa. Imma donnu issa wasalna fi-stat li għamlu off wiċċek u huwa tajjeb li qed nagħmlu hekk. Isom huma jiddeċiedu tajjeb u ħażin. Kien hemm ċerti misunderstandings fil-każ. Dana l-ilment li sar minna sar meħabba right of reply. Dan sar ċertu diskors, derinna li ma kienx korrett, u ridna nispjegawh. Batna tekst
u ma ġiex aċċettat mill-RTK. Ridu jirrispondu kif iridu huma. Mela mhux right of reply xejn hu. Allura, meta żvolġi iktar il-każ u il-professur stieden lis-CEO tal-Broadcasting Authority fuq il-programm tiegħu u iddikjarala f'wiċċa illi għax dan il-liġi tal-broadcasting ħan nispjegaw ħafna nies ma jafuwix forsi m'għandihom stort. Jekk inti għandek stazzjon tat-television jew tar-radio illi xandar aħbarijiet u ġrajiet kurrenti, dawn iridu jkunu bilanċati u imparzjali. Dejjem. Fi żmien kampanja elettorali trid talloka ċertu ħinijiet skont ma tordna il-Broadcasting Authority lil-partiti. Mela, hemm differenza, imma is-sena kollha u mhux f'kampanja elettorali biss iridu jkunu imparzjali u bilanċati. U da għalila fuċċa għalila speċi jiena niġi naqum mir-regoli tagħkom, norm l-ewwel hawnhekk ma jidħolx, għax jekk intrabat mal-bib, għax dak razzistu dak xenofobiku. Issa, l-ment, kien għax għallu razzistu xenofobiku, fimni, illum dawn il-klim, ta' ġifiri li jgħidu li wkoll water of a duck's back, ġifiri ma nagħtix kasu, da kif kritika xi ħaġa mill-ewwel jqomsu b'dawn it-titli, it doesn't matter. Imma però, meta qal instab, meta ġi allegat l-instab ħati fil-qorti ta' mibeda razzjali, dik żball, dik mhuwiex korrett. Il-qorti fis-sentenza għal ċaru tont illi biex inti tikser artikel 82A tal-mibeda razzjali, m'hemmx għalfejn tkun għamilt il-mibeda razzjali, hemm tkun qed xi ħaġa illi toħloq probabilità illi ikun hemm mibeda razzjali hija biżżejjed. Bħalma qiegħda jerġar fil-money laundering. Fil-money laundering m'hemmx għalfejn tinqabad illi tkun qed taħsel il-flus. Jekk jissuspettaw biss, l-inqas suspett, imbagħad sta għalik tipprova li inti innoċenti. Ġifieri inti guilty, inti ħati, sakemm tipprova lilek innifsek innoċenti. Sewa? U daw qed jintużaw. Ma jafuhomx dawn in-nies. U daw qed jintużaw biex jalqu ħalq in-nies, biex isalbu n-nies, għax issa għandi suspett illi milli hu hemm pressjoni qawwija biex ċerti affarijiet ma jiġux kritikati, allura qed jagħmlu pressjoni fuq il-gvern. Isma' da mhux qed resqu biżżejjed nies fuq money laundering, isma' mhux qed resqu biżżejjed nies il-qorti fuq hate speech. Nkunu l-ewwel imbagħad nitilgħu fil-lista l-ewwel. Eżattament, dana kellna każ ta' Felicien Brinkat. Dina miskina temmenek, issa tagħmel li trid, I mean jien ma naqbilx magħha, imma eżattament, tiflaħam laħ kienet kwota il-bibja. Da, allura jekk jiġi pereżempju l-imam u jikkwota il-Koran, illi hawnhekk għandna il-libertà tar-reliġjon. Fil-fatt kien qal fuq it-television li da jaqbel li min jisraq tagħlu Eżgu. għax hekk jgħid. Eżgu. Mhux li jemmenu U fil-Koran x'tgħid fuq l-LGBTIQ. Sewa? Ġifieri dan kieku jġibu fuq it-television. U jgħidulu inti skont ir-reliġjon tiegħek suppost tagħmlu jgħidha x'sa jagħmlu? Waqt nagħmlu fil-libertà tal-kelma għandu dritt jgħidha. Issa ovvjament issa il-biċċa ħanerġa' ndur fuq tal-professur. Il-multa ma kienitx minħabba x'qal fuq l-ewwel. Aħna meta morna qudiem il-Broadcasting Authority jien kont hemm u ħani kwota saġġett, però aħna ma ħanix Shylocks, aħna we're not after our pound of flesh. Aħna kull ma rridu ir-right of reply. Ma naqblux illi jimmultawhom, nafu x'jiġifieri jimmultawk. Aħna partit żgħir, aħna m'għandniex finanzi u biċċuxati naħdmu, ma nofqux flus da. Imma il-multa saret għaliex da sfida il-liġi letteralment. U nistantik eżempju ta' inti meta għandek liċenzja hemm ir-regoli li tittimxi magħhom. Sawa li da. Jekk jien naf għandi l-liċenzja biex insuq, immur għand quddiem il-CEO
Transport Malta, allora jiena niġi naqum, l-speed limits għalija ma japplikawx. Il-one way jiena nirrid ngħaddi kontra, ngħaddi kontra, jgħid xi tgħid, aqqas jekk tagħmel x'tagħmel. X'taħseb illi mhux se jkun hemm konsekwenzi? U l-istess sa tagħti kwalunkwe li tista' tkun liċenzja tal-kaċċa. Jekk inti tmur qudiem il-kommissarju tal-pulizija tgħidlu isma' jiena hija l-liċenzja tal-kaċċa qiegħda għandi, imma ħammur u nispara fuq xi rrid u fejn irrid. Taħseb li ħajħallulek is-center? Le, mhux hekk. Fodri intom kull marettu. Right of reply tikdbuh kif tridu intom. Ovvjament. Aħna l-ewwel billi jimmultaw ma ħarridu xejn aħna. Le, mhux hekk. Dik ovvjament mhux għalikom il-flus. Mela, issa, ħaġa oħra inti jekk in ġenerali, mela l-aħħar elezzjoni kellna. Iż-żewġ partiti għax kombinazzjoni f'ħafna affarijiet mbagħad jispiċċaw jaqblu. L-imbirka kwoti tan-nisa. U kellna nies li ovvjament talaw fil-Parlament mhux għax tallawhom in-nies, talaw bil-kwoti, kellna minn hekk nies li l-leġislatura ta' qabel tellawhom in-nies u ma vvotawlhomx ġdid darba ma spiċċaw fil-Parlament xorta ġasta x'huma nisa. Għar minn hekk di l-ikbar biċċa li hija skandaluża li tapplika biss taż-żewġ partiti. Volderi jekk ikun partit ieħor mara ma toċ, volderi dik mara inferjuri u hekk. U di wkoll ġiet konfermata bil-qorti għax fetaħ każ il-professur Kassuala u ma repux. Inti f'inġenera taqbel mal-kwoti jew minnu tajjeb. L-ewwel tu għansul tan-nisa. U għansul tan-nisa hemm nisa kapaċissimi. Anka business ullu. Ma x'inhu, le. Imma mhux taqbad. Tgħid mela issa hija aħna għandna il-partit tal-irkotta u l-partit tal-piżelli. Irridu nofs tużana pasticci tal-piżelli u nofs tużana pasticci tal-irkotta. Għax hekk ġiet. Kif tista' tiġġieled din? Sempliċità. Sa jien meta mmur nivvota, nara li huma n-nisa ma nivvotalhomx biex mbagħad jitilgħu dawk in-nisa li jkunu ġabu l-iktar voti. Mhux hekk. Għax ma tagħmilx sensu. Le, ekku. Issa inti bħala person inti taqbel li l-Ewropa issa at this point Volderi li qegħdin fid-decline tagħna tara llum qabel għada di li terġa' tibni relazzjonijiet sew kemm mar-Russja, maċ-Ċina, ġessa anke maċ-Ċina daw qed jaqbdu Volderi damna lina aħna li jisna għandna xi super armata li kapaċi fiex irridu waqfu d-dinja kollha. Taħseb li issa la qegħdin aħna minn taħt għax kif qed inti tfal mhux nagħmlu qed ikun hawn population replacement kullum kien. Taħseb li rridu nibnew relazzjoni tajbin issa mal-pajjiżi li qed imexxu d-dinja fl-aħħar mill-aħħar jew ħanibqgħu ndaħlu rasna ġorra għamel u ngħidu tagħna biss tajjeb u ħanispiċċaw. Iċ-Ċina mhix se tinvalina. Le, skur. Iċ-Ċina tant hija ekonomija b'saħħitha llum. Vera kellhom din tal-Evergreen jew xi jafek. Kun hemm fallu kumpaniji kbar u da, ma fallewx il-banek, l-Amerika, stok banek kbar, u x'nafi jieri ma waqgħetx id-dinja. Imma popolazzjoni ta' biljun u nofs. U nies jaħdmu, u nies intelligenti, u edukatissimi. Hemm tittara, hemm tikkompeti. Fl-ekonomija hu. Sa daw qed jinvestu bil-kbir fl-Afrika. Għax hemm ir-riżorsi wkoll. Għax hemm ir-riżorsi. Jitrattawhom naħseb aħjar milli kienu jitrattawhom l-Ewropej, il-kolonjalisti. U anke huma bejniethom. Jiġifieri l-istess ir-Russja. Daw meta jmorru hemmhekk mhux ituhom il-flus, jgħidulhom ħanibnulkom motorway, ħanibnulkom sptar. Ħadmulhom in-nies tagħhom? Ovvjament u daħħal saqaj hemmhekk. Għax jekk inti tagħti il-cash kif qed jagħmlu l-Ukrajina. Anka l-armi qed jispiċċaw issa fidejn il-Middle East ta' Hezbollah u hekk. Volderi. Issa, domanda wkoll fadlina l-aħħar ġiex domandi xi ftit jew wisq. Kif tara l-politika bħalissa fix-xena lokali Maltija? Fis-sens għandek donnu servej wara l-ieħor, il-Labour Party xorta tibqa' igawdi vantaġġ għalkemm mhux daqs kif kien, però vantaġġ u donnu il-Partit Nazzjonalista ma jista' jieħu ruħ b'xejn. Kif taraħ int is-sitwazzjoni? Jiena ivvutajt kemm naħa u kemm l-oħra għax minix
kulur sal-mewt jien, awwej. Sal-mewt. Sewa. Jiġifieri ma nistax ngħid jiena bias lejn ħajja u l-oħra. In-nazzjonalisti l-iżbal li jagħmlu fl-opinjoni tiegħi dejjem illi ċaħdu l-eruq tagħhom. Dana law hemmhekk issa jmisshom ibidlu l-innu tal-partit, il-motto tal-partit, l-arma. L-arma. Daw qed jippruvaw jkunu soċjalisti iktar mill-Labor. Il-Labor resaq ħafna lejn iċ-ċentru. Mhux hekk. U ġejna probabbilment, ma nafx ma naħseb illi in-nazzjonalisti qegħdin iktar lejn ix-xelluk milli huma l-Labor. Hija realtà minnu nazzjonalista xi jemmen fil-lej il-lemin iktar qed iħossu komdu bil-Labor Party. Dik hija r-realtà, voldri xi ħaġa. Maċ fada left u right. U le mhux hekk ovvjament kulħadd ixju partikolari u xi jaqbillhom in-nies, imma naħseb kif qed tgħid inti dik hija l-problema. Fl-aħħar mill-aħħar dak kif kien jgħid Clinton jidhirli it's the economy stupid. Mhux Clinton, Carter għandu jkun. Jimmy Carter. Le, mhux il-flus li interessom minn u da li ġeħanek ġara wkoll ta'. Dana peress il-press tal-proprjetà tagħha ħafna. Għaw min kellu biċċalqa jew wiret xi dar u da unbiet daħħal kemm xa flus. Mar jixtru il-karozzi u jsifru u affarijiet da. Issa, sooner or later dal-flus ħajispiċċawlhom. Mhux hekk. Sawa, xa jiġri mbagħad. Jekk ma tibqax tħaddim u tara kif ħadd iġġenera iktar flus. Hekk jiġri. Mela, l-aħħar domanda inti bħala Charles, x'suġġeriment tagħti lill-poplu kif għandhom jivvotaw in-nies f'Ġunju li ġej? U għal xiex hekk hemm bżonn il-bidla li tant hija importanti. Il-poplu jrid ipoġġi jdeh fuq qalbu, jgħid jiena min qal il-verità. Min dejjem kien konsistenti u onest alla folja għala ġewwiċċu talli qal il-verità u talli kull ma bassar seħ. Daqshekk min daħaq bik. Okay, titħaq bija darba. Shame on you. Titħaq bija darbtejn shame on me imma. Diki. Ma ċas, nirringrazzjak ħafna x'kanna diskursata interessanti u għaddejna diversi punti. Sellem il-telespettaturi nirringrazzjom tal-li kienu magħna llejla nħeġġiġkom biex il-ġimgħa d-dieħla terġgħu tkunu magħna. Grazzi ħafna. Bomba, l-gwardija